It-tim nazzjonali Malti llejla jilab l-aħħar partita tiegħu minn grupp C ta' kwalifikazzjoni tal-kampjonati Ewropej li ser isiru l-Ġermanja matul is-sajf li ġej, meta f'Wembley Stadium fid-9 kwart l-Ingilterra tospita lit-tim nazzjonali Malti. Malta u l-Ingilterra ltaqgħu kontra xulxin xejn anqas minn 7 darbiet fejn it-tim Ingliż dejjem ħareġ fuq in-naħa rebbieħa. L-ewwel konfront bejn Malta u l-Ingilterra jmur lura l-1971 fejn fl-Empire Stadium tal-Gżira f'partita ta' kwalifikazzjoni għal kampjonati Ewropej Malta tilfet wieħed xejn. Fit-12 ta' Mejju tal-istess sena Malta labet il-partita ta' ritorn f'Wembley Stadium u dakinhar l-Ingliżi kienu ħarġu rebbieħa bl-iskor ta' 5-0. Wara sensa ta' kważi 30 sena, preċiżament fit-3 ta' Ġunju tas-sena 2000, iż-żewġ pajjiżi reġgħu ltaqgħu kontra xulxin din id-darba f'partita ta' ħbiberija fl-Istadium Nazzjonali f'Taqali fejn quddiem tendenza ta' iżjed minn 10,000 persuna l-Ingilterra ta' Kevin Keegan rebħet 2-1. L-Ingilterra u Malta reġgħu affaċċaw li xulxin fl-2016 u fl-2017 fil-lob ta' kwalifikazzjoni tat-Tazza tad-Dinja. F'Ottubru tal-2016 f'Wembley Stadium Malta kienet ħarġet tilfa bl-iskor ta' 2-0. Fil-partita ta' ritorn f'pajjiżna f'Settembru tal-2017 taħt it-tmexxija tal-coach Pietro Gedin, Malta kienet ġarbet telfa ta' 4-0. L-aħħar konfront bejn it-tim nazzjonali Malti u dak Ingliż joħodna lura għas-16 ta' Ġunju ta' dina s-sena fejn it-tim nazzjonali Malti immexxi minn Michele Marcolini ħareġ telef bl-iskor ta' 4-0. Kif sostna waqt il-konferenza tal-aħbarijiet li saret matul il-ġurnata tal-ħamis, il-coach tat-tim nazzjonali Malti Michele Marcolini qal li l-konfront tal-lejla ser ikun wieħed diffiċli ħafna għaliex l-Ingilterra mhux biss huma leaders tal-grupp iżda wieħed mill-aqwa nazzjonijiet fil-mument. Għal din il-partita wieħed jistenna formazzjoni tattika li biha t-tim Malti jalaq l-ispazji neċessari sabiex l-Ingliżi ta' Gareth Southgate ma jsibux il-lasta b'mod faċli. Minkejja li l-Ingilterra hija kwalifikata, it-tim nazzjonali Ingliż bla dubju se jkun qed joħroġ għal dan il-konfront biex jikseb 3 punti u jikkonferma l-ewwel post tal-klassifika ta' Grupp C. Clinton Boħaġar, għal 1 mill-Londra.